Tant ħalla mħabba li jisu għadu magħna. Dan intqal mill-ġenituri ta' Jake Vella, Josie u Maruska, feluq is-sena mindu dan iż-żagħżugħ maħbub minn kulħadd ħalla din id-dinja fl-età ta' 15-il sena. Jake kollu mħabba għal dawk ta' madwaru u anke l-annimali abbandonati fl-aħħar ta' ħajtu kienet ibati mill-marda Rowhead. Min tifel mimli enerġija jieħu sehem fil-maratoni u kompetizzjonijiet tal-isport, Jake spiċċa jbati biex jagħmel l-affarijiet sempliċi ta' kuljum. Minkejja l-marda kifra li kellu Jake qatt ma qata' qalbu biex jipprattika l-isport tant li kien joss dak tal-awm. Huwa kien jieħu sehem f'diversi maratoni tal-awm fejn kienu jinġabru fondi għall-assoċjazzjoni għall-annimali abbandonati. Feluq is-sena minn mewtu saret qudies biex tfakkar ħajjed Jake fil-Knisja Parrokjali ta' Birzebbuġa u hemmhekk tkellimna mal-ġenituri ta' Jake. Jake kien tifel speċjali għalina, uniku, kien jaf iħobb ħafna minkejja bħalma qal Josie id-batija li kien għaddej minna in-nies u l-annimali kienu jiġu qablu. Huma wkoll spjegawlna li d-drums li tant kien iħobb Jake ingħata lil Puttinu Kers għall-irkant. Bħala l-sena ta' Jake anniversarju aħna qegħdin tajna s-setta drums li kien idoq Jake li kien tant speċjali għalih u għalina wkoll kien speċjali x'konna neħdu pjaċir joqgħod idoqqilna. Tajnih il-ta' Puttinu nagħmel appell min joffri l-akbar somma. Is-somma ħatmur għal Puttinu u jieħu drums. Maruska u Josie temmew jgħidulna x'legat ħalla warajh Jake, iż-żagħżugħ li tant kien maħbub mill-Maltin u l-Awċin kollha. Jiena lija dejjem ngħidha il-legat li ħalla huwa wirt mhux għalina biss għall-poplu Malti u Awċi kollu. L-imħabba u l-ferħ u l-paċi li ħalla f'qalbna. Tant ħalla mħabba fina li qisu għadu magħna. Inħossu ħafna magħna l-Jake.